Kważi 300 żagħżugħa saru sidin ta' darhom grazzi għal miżura tal-Home Deposit Scheme. Dan qalu l-Ministru għall-Akkomodazzjoni Soċjali Rodrigue Galdès waqt l-intervent tiegħu fil-Parlament fi seduta dedikata għall-estimi tal-baġit tal-Ministeru tiegħu. Il-Ministru Galdès taħarsa wkoll lejn il-benefiċċju tal-kera li jgawdu minnu eluf ta' familji u li bħalissa hemm 35,000 kirja attiva. Qed nagħmlu investiment ma' sitx illum ta' 8 miljun euro f'sussidji f'benefiċċju tal-kera li qed jirċivuh illum 3,000 familja. U dak ifisser li min ma jikkwalifikax għal housing soċjali għandu alternattiva fejn il-Gvern iħallas skont kemm taqla wkoll flus ukoll jew inkella mezzi finanzjarji. F'risposta lejn kummenti li għamlu membri tal-Oppożizzjoni dwar il-lista ta' stennija, il-Ministru Galdès għamel aċċenn għad-differenza bejn iż-żewġ amministrazzjonijiet u fakkar fl-lista staġnata, awtorità ta' djar mifluġa u riżorsi skarsi. B'kuntrast dan il-Gvern bħalissa laħaq rekord ġdid tal-inqas nies li jinsabu fuq il-lista ta' stennija fl-istorja ta' pajjiżna. Il-Ministru rrimarka li taħt Gvern Nazzjonalista il-budget għal dan il-qasam kien biss ta' 2 miljun euro, għal kontrarju tal-akbar allokazzjoni li qiegħed jagħmel Gvern Laburista. F'dan il-budget biex bekk għal sena oħra ser jiġu sostnuti dawn il-miżuri ta' għajnuna kollha li qed igawdu minnhom il-poplu Malti u Awċi. Waqt id-diskors tiegħu Rodrigue Galdès ħabbar ukoll il-ħidma konġunta mal-Arċidjoċesi Maltija biex tiġi stabbilita l-Fondazzjoni ta' Housing Affordabbli b'investiment ta' 300,000 euro li ser toffri alternattivi lin-nies biex jinbena pont bejn dawk li għandhom dħul baxx u r-rati tas-suq.